tal-Missier u tal-Iben. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-paċi ma' Kuti ltqajna biex nitolbu suffraġġju ta' Manuel Aktar, Giuseppe Bajada, Wenzu Dajer u Karmelu Abela. Vittmi ta' dak kollu li ġara fis-7 Ġunju u fit-8 ta' Ġunju. Ejjew nitolbu għal-mejtin kollha tagħna, għal dawk kollha li mietu mewta violenti u mod speċjali għal dawn l-ut. U narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri ħadd. Nistqar Alla li jista' kollox jikkompli li jingħaddi ħafna bil-sil, bil-kliem, bil-għerien u bil-ħallejt bil-jiet. Tiegħi, bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob mill-Imqabsa Marija dejjem Verġ li l-Anġlu qaddisin kollha u lill-komuti biex tidolbu għalija lill-Mnej Alla tagħna. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dlubietna u jwassalna l-ħajja ta' din. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Nitol. U Alla ta' dejjem li tista' kollox li taħkem fuq il-ħajjin u l-mejtin u xxerret il-ħnina tiegħek fuq kulħadd. Bil-ħrara u l-umiltà kollha nitolbuk għal dawk kollha li qed nirrikmandawlek biex bil-ħnina u t-tieba tiegħek tagħtihom il-maħfra ta' dnubietom u ddaħħalhom fil-għena tiegħek. Ħalli jitaxqu bik u jfaħruk bl-għajn. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħixu jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' din. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pietru qabad jitkellem u qal: Issa tassew qiegħed nifhem li Alla ma jħares lejn wiċċ ħadd, imma jilqa' il-kull min għandu l-biża' tiegħu u jagħmel is-sew. Ikun mill-liema poplu ikun. U għabat il-kelma tiegħu lil Ulied Iżrael u x'għandrilhom is-snin permezz ta' Ġesu Kristu li hu s-sid ta' kollox. Intom tafu dak li ġara mal-Judija kollha ibda minn Galilija wara li Ġwanni kien xandar il-mawdija. Tafu kif Alla konsagra lil Ġesu ta' Nazaret bl-Ispiritu Santu u bil-qawwa. U kif tan Ġesu għadda jagħmel il-ġid u jfejjaq lil dawk kollha li kienu maħkuma mix-xitan
għax Alla kien miegħu. U aħna xhur ta' dak kollu li huwa fl-art ta' Mudija f'Ġerusalemm. Taw il-mewt billi dendluh mal-għoda tas-salib. Imma Alla qajmu mill-imwiet fit-tielet jum u għamel li hu jidher, mhux lil kulħadd, imma lix-xhieda li Alla għażel minn qabel. Lilna li miegħu kilna u xrobna wara l-qawmin tiegħu u l-imwiet. Lilna ordnalna biex nxandruh lill-poplu u nixhdu li dan hu dak li Alla għamel, imħallef tal-ħajjin u tal-mejtin. Il-profeti kollha jiġdu għalih u jgħidu li kull min jemmen fih jaqla l-maħfra tat-tnubiet bis-saħħa ta' Issa. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali. Jiena nimxi quddiem il-Mulej fl-art il-ħajjin. Ħanin il-Mulej u ġust, twajjeb u għallatan. Iħares id-dajfa għal-Mulej, jien kont magħquż u ħelisti. Għajt nemmen, imqarbet għed, jiena mdejjaq ħafna, jiena qed fin-niket tiegħi qarrib u kull bniedem. Għażiża f'għajnejn il-Mulej il-mewt tal-ħbib tiegħu. Iva Mulej, jien għaddej tiegħek, int ħallejtli l-bit tiegħek. Rif għall-Evanġel. Tħabtu mhux għall-ikel li jgħaddi li jgħid il-Mulej, iżda l-ikel li jibqa' għall-ħajja ta' dejjem. Dak iż-żmien meta n-nies sabu li Ġesu naħa l-oħra tal-baħar istaqsew, Rabbi, meta ġejt hawn? Ġesu weġibhom, tassew ngħidilkom, intom qegħdin tfittxuni, mhux għax rajtu sinjali, imma xkiltu mill-ħobż u xbajtu. Tħabtu, mhux għall-ikel li jgħaddi, iżda l-ikel li jibqa' l-ħajja ta' dejjem. Dak li bin il-bniedem jagħtikom għaliex tieħu Alla l-missier immarka bis-siġil tiegħu. Imbagħad staqsew x'għandna nagħmlu biex nagħmlu l-opri ta' Alla. Weġibhom Ġesu, l-opra ta' Alla hija dik li intom temmnu b'dak li huwa bar. Qalulu x'sinjal se tagħmel biex aħna narawh u nimnuh? X'sejjer tagħmel? Missirijietna kienu l-manna fid-deżert bħal miktub, tom jieħdu ħobż mis-sema. Weġibhom Ġesu, tassew ngħidilkom, mhux Mosè tagħkom il-ħobż mis-sema, iżda missier jagħtikom il-ħobż tassew mis-sema, għaliex il-ħobż ta' Alla huwa dak li jinżel mis-sema u jagħti l-ħajja lid-dinja. Sinjura qalulu huma, agħtina dejjem minn dan il-ħobż. Weġibhom Ġesu, jiena il-ħobż tal-ħajja. Min jiġi għandi ma jibqa' qatt il-ġuħ, u min jemmen fija ma jkun qatt bilanċ. Ma jinġaħtilkom li għalkemm rajtuni ma għamiltux. Dawk kollha li jagħtini missier jiġu għandi, u min jiġi għandi ma nkeċċeħx il-barra għax jiena nżilt mis-sema, mhux biex nagħmel ir-rieda tiegħi, imma r-rieda ta' min bagħatni
Issa rrieda ta' minn baqt familja din li jiena ma nitlef xejn minn dak kollu li tagħna, iżda li nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Din hi ta' bil-ħaq ir-rieda ta' Missier. Kull min jara l-libem jgħid il-fier ikollu l-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Il-kelma tal-Munis. Jina naqra l-aħħar riċerka li saret fuq dan il-jum li qegħdin nikkommemoraw illum 100 sena ilu. Irrealizzajt li kemm tħares lejn il-ġraja ta' 7 Ġunju tifhem li hija traġedja totali. Aħna llum m'għandniex għalfejn nifirħu. Għandna id-dover nikkommemoraw. Id-dover li ma ninsewx. Anke għaliex ċertu kundizzjonijiet li waslu għal dak li ġara il-belt fis-7 ta' Ġunju u fit-8 ta' Ġunju jistgħu jerġgħu jirrepetu lilhom infushom. Illum u se jkollna l-ħadd minn waħdu. 100 sena ilu kienet faċli għalina l-Maltin nirwaħlu kollox fuq l-Ingliżi u fuq l-Imperju. Illum 100 sena wara rajna f'idejna b'awtonomija u sovranità kif jispoqilna fl-istituzzjonijiet tagħna ir-responsabilità taqa' totalment fuq spallejna. Jekk 100 sena ilu stajna nqattgħu il-bandiera Ingliża bħala bandiera li aħna ma nirrikonnoxxux lilna infusna fiha, illum meta nħarsu lejn il-bandiera Maltija nifhmu ir-responsabilità ta' kull wieħed u waħda minna biex ikollna soċjetà ġusta. Fil-Vanġelu skont San Ġwan li għadna kemm qrajna, Ġesu juża it-tema tal-ħobs. Jinsisti dwar min u ġustament jitħabat għal ħobs ta' din id-dinja, imma jippreżenta lilu nnifsu wkoll bħala l-ħobs tal-ħajja. Is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu 2000 sena ilu kien jifhem l-importanza ta' dan l-element tradizzjonali anki għalina l-Maltin. Element li dejjem kien parti mill-kultura tagħna u li l-Maltin dejjem kienu jgħozzu bħala il-miżura tal-benesseri tagħhom. 100 sena ilu il-Maltin bil-ġuħ ma ħabtux għall-istituzzjonijiet tal-Imperu, imma l-Maltin li huma kienu jissispettaw saru sinjuri fuq ġild il-poplu. Fil-fatt il-proprjetà meta tara hija tal-Maltin, il-proprjetà li tkissret apparti l-Union Club, kienu dawk li kellhom il-magni ta' tqieq li saru sinjuri minn fuq ġild il-poplu. U din il-kompliċità tagħna l-Maltin stess fit-traġedja ta' 7 Ġunju ma nistgħux ninsewha għaliex jista' jkun li aħna nirrepetu t-traġedja ta' soċjetà li hemm fiha distinzjoni qawwija wisq bejn min għandu l-ħafna u li ġeneralment ikunu ftit u l-ħafna li għandhom ftit. 100 sena ilu wkoll kien hemm il-problema tal-għoli tal-ħajja, kien hemm il-problema tal-għoli tal-kirja, kien hemm il-problema tal-ġuħ ċerti nies, ċertu oqsma tas-soċjetà. Illum m'għandna ħadd min iwaqlu ħlief fina nfusna jekk is-sitwazzjoni terġa' tiġi ta' tensjoni soċjali. U allura l-impenn tagħna llum irid ikun anke tifkira solenni ta' dawn l-4 irġiel żgħażagħ
li mietu traġikament 3 fis-7 Ġunju u Carmelo Abela ferut gravament u mbagħad mortalment fit-8 ta' Ġunju. Jekk aħna rridu tassew nfakru l-memorja tagħhom, irridu nimpenjaw ruħna għal soċjetà iżjed ġusta. Jiena nħoss li d-deċiżjoni imperjali li diġà jagħtuna Kostituzzjoni se teġġiet biex ngħidu hekk maġla dak li ġara. Imma llum iżjed milli niftakru fil-progress Kostituzzjoni ta' pajjiżna, irridu niftakru l-Kostituzzjoni hija biċċa karta jekk ma jkunx hemm volontà politika li nħarsuha u nwettquha. Issir sempliċement sħab u tewdin fil-vojt il-Kostituzzjoni. Jekk aħna ma nimxux fuq l-ispirtu tagħha ta' rispett lejn id-dinjità ta' kull bniedem, ir-rispett lejn id-drittijiet fondamentali ta' kull bniedem u fuq kollox ir-responsabilità ta' kull min qiegħed fil-gvern. Aħna llum infakru il-dawn l-erba' żgħażagħ meta taqra l-istorja tagħhom ma tistax ma tingħasarx qalbek. Nieħdu pereżempju il-każ traġiku tal-Awċi Giuseppe Bajjata mix-Xahar. Kellu jsifer fit-8 ta' Ġunju. Kien Malta għaliex kien lest biex jisalpa lura l-Kanada. Kien diġà il-Kanada ġie Malta x'missieru miet ta' 60 sena, ommu kienet ilha mejta, kienu 7 aħwa, missieru ħaħsib 6 tfal ma miet qasir il-omor u Giuseppe reġa' ġie mill-Kanada. Imbagħad iddeċida jirritorna. Kellu kollox lest biex jisalpa fit-8 ta' Ġunju. Wieħed minn dawk il-Maltin li fittxew ħajja aħjar f'pajjiż ieħor matul is-seklu 20 kollu. Bħalma għamlu ħafna mill-qraba tagħna, uħud anke l-ġenituri tagħna stess li għamlu esperjenza ta' immigrazzjoni u mbagħad reġgħu jirritornaw lejn pajjiżna. It-traġedja ta' dan ir-raġel li kien fi Strada Forni beda jxejjer biex in-nies jikkalmaw u sparaw. Ħat-traġedja ta' Carmelo Abela li qed ifittex il-libnu li fl-8 Ġunju, fit-8 ta' Ġunju, ħaseb u kienet jinkwieta li huwa parti mill-ġgajta li kisret id-dar ta' Fransina. U għax jirreżisti l-arrest jaqla daqqa ta' bajunetta u mbagħad batitu għantalla fl-14 ta' Ġunju. Meta tara iċ-ċirkustanzi tal-mewt ta' dawn huna l-Maltin, qalbek tingħafas bit-traġedja totali ta' dan l-avveniment li aħna qegħdin nikkommemoraw. Kien hemm kompliċità tas-soċjetà kollha, inkluż tal-kleru. Kien hemm kleru li qed iħares, imma kien hemm kleru wkoll li kkalma n-nies. Nixtieq insemmi lil Monsignor De Piro b'mod speċjali u l-Monsignor D'Andrea u li kienu mal-poplu, ma kienux gallerija, kienu mal-poplu. Kien hemm politiċi li għadu gallerija u kien hemm politiċi li kienu mal-poplu. Għaliex l-Assembleja Nazzjonali hemm minnhom minna daru li tbatlet. Kulħadd mar id-dar barra ftit li għadu mal-poplu. Meta aħna inħarsu sew lejn dak li ġara, il-pulizija li wkoll kellhom l-ilmenti tagħhom kienu ilhom ħafna ma jeħdu iż-żieda huma wkoll kienu qegħdu bagħtu ġieħ. ċertu mumenti għadu jħarsu, ma kienux aqas l-impuri biex jiddefendu lilhom infushom. Meta inti tara il-fatti li aħna qed nikkommemoraw, tara l-kompliċità tal-livelli kollha tas-soċjetà. Imma jiena nistaqsi lill-kuxjenza ta' Malta llum. Għaliex 4 ħaddiema biss kienu vittmi?
din ukoll tkun għalina mistoqsija li nkomplu nagħmlu. Għaliex il-fqir u ċkejken irid dejjem iħallas l-ogħla prezz. U allura il-kelma tagħna tkun impenn solenni għall-verità, għall-ġustizzja soċjali, għas-solidarjetà. Aħna wkoll għandna nikkommemoraw il-fatt li aħna sirna l-aggressuri sfortunatament. Se ngħidula l-familja ta' ċisse li kien fostna ifittex ħajja ħjar u qtilnieh ftit ta' xhurin. Aħna sirna l-aggressuri issa, aħna nfakru l-vittmi tagħna nitolbu li ma nkunux aħna li nħolqu vittmi bl-inġustizzja u bl-odji ta' bejnietna. Dan għandu jkun l-impenn solenni tas-7 Ġunju fis-sena ċentenarja. Miġburin flimkien f'ċirka waħda ta' mħabba, nitolbu lil Alla jagħtina l-għajnuna kollha li neħtieġu biex il-koll flimkien naħdmu għal ġid ta' pajjiżna u tal-poplu tagħna kollu. Hija fjolek l-Knisja tiegħek hija taqdi l-missjoni tagħha li turina triq tal-verità u l-ġustizzja. Ħares il-dinna l-għomri tal-Esma biex tkun dejjem il-qanqa u l-valuri il-meħtija mill-Evanġelju ta' Kristu għal-ġid ta' dawk kollha li jagħmlu fih. Għati l-ert u d-der lil dawk li għandhom il-tmexxija ta' pajjiżna biex ifittxu il-ġid ta' kulħadd, rispett lejn il-valur tal-ħajja u d-dinjità ta' kull bniedem. Kun dejjem magħna biex kull ma naħsbu, kull ma ngħidu, kull ma nagħmlu nagħtu xhieda tal-figli tagħna. Mulej Alla tagħna jisma' talb li qegħdin nagħmlulek illum. U aħna nagħtihak katina li bil-ħila tagħna ma naslux biex nagħmluh għax bnedmin dgħajfa. Bi Kristu Sidna.
Tolbuħuti biex il-sakrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Bit-tiba tiegħek mulej ilqa' s-sakrifiċċju li sejrin joffrulek għal qaddejja tiegħek il-vittmi tas-7 Ġunju. Għal dawk kollha li raqdu fi Kristu biex dan is-sakrifiċċju tal-aġel jeħilsu mill-ilbiet tal-mewt u jistħoqilhom jidħlu fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sih. Il-mulej magħkom. Erfgħu qulubna l-fuq. Bisuħaj il-mulej għal-Natal. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missir qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien inrolulek ħaj bi Kristu Sih. Hu s-Salvatur tad-dinja, il-ħajja tal-bedmin u l-qamma tal-imwiet. Biħ-tajja kollha tal-anġli ferħan għal dejjem qudiemi iqimu l-kobor tiegħek fl-imkien ma' tagħhom inqal jitolbu it-tifqir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntemmu lejk. Qaddis, qaddis, qaddis. Lej Alla tal-eżerċitu, ispiritular lija u glorja tiegħek. Osanna, gloria tas-Suwiet. Ibirek li ġej b'isem il-mulej. Osanna, gloria tas-Suwiet. Qaddis tas-Sewwit mulej. Inti lajn ta' kull tusija. Qaddis għalek li tolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajhi bagħti ħadd ħobż rat il-ħan qasa tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalina. Ekku kollha li laħal ħalġi, reġa' rat il-ħal, tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li xxerret għalikom u għall-nedmin kollha għall-maghfra tad-dubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan u l-misteru tal-Figli. Takar fil-bejt kollha, daħħalhom qudiemek
lilek Alla missier li tista kollox, flimkien ma l-Ispiritu Sant, kulġi u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjem nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-ibent ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-słowiet jitqaddis ismek, tiġi saltrata, ikun li ġiġi fis-sema kif l-affrat. Oħżna ta' kuljum matina għafrinna l-umietna għalma nafri minnu ħati għalina. Għala daħalix u tiġri iżdeħlisna mid-denja. Deħlisna nitolbu mulej minn kull denja. Għatina fitiru għahina tijak il-paċi fi żmien. Biex inkunu ħilsa dejjem minnu u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew li tamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. U lejn Ġesu Kristu li għad lill-apostli tiegħek. Nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħek. La tħares lejn il-mieti. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulata li jintrid fiha li taġu s-salva għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Ħaruf talla li tneħħi l-lubiet tad-dinja ħenna li. Ħaruf talla li tneħħi l-lubiet tad-dinja ħenna li. Ħaruf talla li tneħħi l-lubiet tad-dinja matina l-paċi. Dan il-ħaruf talla, dan li tneħħi l-lubiet tad-dinja. Ħenin dawk imma miskietna għall-ikla tal-ħaruf. U lejn ma jistħolix li titħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jmiss kelma waħda u ruħi tkun il-fejn.
jitolbu. U Alla li tista' kollox ħadna sen fil-misteri qaddisa tiegħek, għamel li din it-qalbina tiswilna għas-salvazzjoni tagħna u taqla l-ħnina u l-maħfra l-qaddija tiegħek il-mejtin, vittmi tas-7 Ġunju li għalihom tlabna il-ħnina tiegħek bi Kristu Sib. Ikun imbirek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberitkom Alla li jista' kollox, il-Missieħ u l-Iben u l-Ispiritu Sant. Għatihom u mulej l-istriet ta' dejjem. Jistrieħu fis-siem. Morru fil-paċi ta' Kristu.